Miegħi kull ġimgħa nistiednu lil Matteus Grasso li huwa Fat Loss and Health Coach biex ukoll jigwidana daqsxejn x'wieħed għandu jagħmel. Kif inti? Tajjeb ħafna, int kollox sew? Tajjeb, grazzi. Kellna weekend tajjeb. Tajjeb ħafna, l-bieraħ kont qed nara television, insertajt naqra lilek. Ejja, konna l-fun run. Jiena ġrejta sa. Waqt li kulħadd qed jiġri inti bil-mikrofon, imma importanti wkoll. Xi ħadd irid jippreżenta. Eżatt, kienna noqogħdu stand-by aħna. Però mbagħad fimni dolċi darbtej id-dawra tal-belt. U d-donation xorta tajni. Prosi. Minti nafal fejt li ma mxejċ il-fun run. Tajjeb, ċaħat għalinna dejjem imbati biex nibda nimbidel unkompli triq. X'nista' nagħmel? U din hija vera. Kulħadd, kull min titkellem kulħadd jgħidlek nixtieq innaqqas nagħmel dieta, imma kollha jsibuha diffiċli biex jibdew u jidraw. Eżatt. U normalment hija ħafna iktar sempliċi milli tidher. Sempliċi biex niraġunawha daqsxejn iktar ikkumplikata biex forsi napplikawha Alfred. Il-problema tkun li normalment in-nies ikunu jixtiequ illi jinbidlu, però ma jħossux il-bżonn. Kwalunkwe ħaġa, jekk jiena ħadibqa' xewqa, jekk jiena ma nagħmel xi ħaġa konkreta biex dik is-sitwazzjoni nbiddilha għax inħossu li huwa bżonn li tinbidel, normalment ħadibqa' hemmhekk ngħidu ejwa jiena bil-intella kilo ieħor x'se jiġri, billi jiena nibda l-ġimgħa d-dieħla flok illum x'se jiġri, billi jiena pereżempju niekol l-aħħar naqra jekk issa li hemm x'ħaj jiġri. Fil-verità, diġà bdejna mmessuha ftit aħna fil-ġimgħat li għaddew Alfred. Idejk li rridu nagħmlu, rridu ngħidu isma' jiena għandi bżonn li ninbidel, jiena xbajt id-dejjaqt u daqshekk. Irid ikun hemm konvenzjoni x'ik nibqa' ngħid nixtieq nonqosta. Bin-nixtieq ma naslu mkien, dik importanti ħafna. Number one. Jirnexxiena naslu bħalma dik qed tola u taqbes. Dik hija fil-verità dik l-istampa li użajt, Alfred, hija l-kwistjoni li isma' jiena iddeċidejt illi il-pis li għandi mhux joġobni. Għandi bżonn li ninbidel, it-target tiegħi jkun illi iva xi darba ikolli tip ta' figer illi anka nkun nista' nogħla u naqbes jekk inġibu dak l-eżempju. Tajjeb, issa. Ħafna nies jgħidu għax irid ikollok il-will power. Fir-realtà, exercise psychologist professjonali Alfred jgħidulek illi il-will power ħajjejnek għal ftit żmien mela ngħid iwa ta' naf li niddejja imma ħammur, naf li jibsa mela ħammur. Però mbagħad terġa' tispiċċa wara ftit żmien back to square one. Terġa' tispiċċa fejn inti bdejt. Tajt imma jiena dal-will power isu speċjali. Mela, sabu li ħafna aħjar minn hekk huwa illi aħna nitgħallmu nassoċjaw l-uġieħ, id-dwejjaq, il-piżejjed, il-fatt li forsi anka naraw dak l-istampa Alfred, il-fatt li qed nirriskjaw anka attakk tal-qalb, mal-fatt illi jiena ma nikolx li suppost, kemm suppost u ma niċċaqlaqx. Jekk inti letteralment tagħmel dak li ngħidulu brainwashing, però dal-brainwashing tużaħ favorik flok kontrik mill inti tajt isma' jiena x-xaħam żejjed li għandi għax nikol l-imbarazz. Jiena dal-ħwejġ qed jiġuni żgħar għax ma niċċaqlaqx. Iktar ma tissoċja il-problemi li qed idejquk u li taf li għandek ma dawk l-affarijiet li ta' meħżiena, iktar moħħok ħajjejnek biex jasal. Kif qed naraw hemmhekk? Change is difficult, not changing is fatal. Dik ridu naslu għaliha. Illi tajt isma' vera jiena mhux imdorri nipprepara forsi dak li ħanikol, imdorri nieqaf ġo xi restorant xi takeaway ta' malajr u nikol xi ħaġa, imma jekk se nibqa' hekk ħassir li fatali l-ħaġa. Komplika bar l-sonku u għalla ħares qatt ġirja sal-isptar, pressjoni għolja, diabete, u forsi anka kot nilabu ma' riski serji bħal kanser fost l-oħrajn. Semmi li, per eżempju, żewġ affarijiet li wieħed jista' jagħmel li mill-ewwel jibdew jagħtu riżultati. Ekku, mela, ħafna nies jgħidu li x'nista' naqbad u nagħmel biex nibda nara mill-ewwel kambjament. L-ewwel wieħed huwa elimina it-sokkor artifiċjali. Dik tiskanta Alfred hija waħda mill-akbar fatturi li tagħmel bidla ċumbum. Illi min ikun imdorri jiekol kif qed naraw hemmhekk soft drinks, donuts, affarijiet ta' ħafna zokkor, malli dak jaqtaħħom, il-waist size iż-żaq tiskanta kemm anka tonqos mill-ewwel għax studji sabu illi dak it-tip ta' kaloriji jiġu storjati mainly fiż-żaq. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li anka wara ftit jiem nibdew naraw differenza. Number one. Xi ħaġa oħra vera importanti, din interessanti, anka għal min diġà jiċċaqlaq xi ftit, normalment nispiċċaw naqbdu rutina illi dejjem pereżempju nagħmlu l-istess tip ta' training. Illi dejjem pereżempju immur fuq it-treadmill jew inkella mmur fuq ir-rota u nagħmel nofsija bl-arloġġ, inħares lejn it-television u forsi f'daqqa waħda niftakar li qiegħed il-ġim, nerġa' nħaffef naqra oħra jdoq it-telefon,
naraw dak l-istampa per eżempju, idoq il-telefon u nerġa' diskursata, l-importanti li ta' parsi qed nagħmel l-exercise. Fil-verità, jekk l-exercise inqassrulu l-ħin ta' kemm nagħmluh jekk hemm bżonn, però nollu l-intensità, ir-riżultati mill-ewwel ukoll ħajkunu differenti. Mela flok ma nagħmel ta' parsi sija l-ġim, illi 3 kwarti minna qattajta nparla, jew qattajta nistrieħ, in inverted commas, nagħmel nofsija, però nofsija sew, għavolja qed nagħmel inqas kien il-ġim, ir-riżultati diġà ħajkunu ħafna ħjar. Dawk huma l-iktar żewġ affarijiet illi għandna nagħmlu millum qabel għada, Alfred. Proset, mela importanti għet meqtax qalbu ġifiri wieħed anki jista' jibda bil-mod, ux vera, mux Ekku, tagħmel. issa, it-tajba edaw li aħna rridu nifmu u naċċettaw u anka nimxu mal-ħaġa illi l-bidla tiddependi minna. Ħadd mhux se jaqbdek minn Trid jew xarek. ma tridx. Trid jew ma tridx, imma temmen li inti tista' ġiba l-bidla importanti ħafna. U li l-kontroll tal-bidla qiegħed fidejk. Ħadd ma jista' jġelek tagħmel xejn u ħadd ma jista' jonqos għalik. Inti tiddeċiedi. Importanti ħafna. Min jixtieq mistoqsija lil Matteus, iċempel l-uffiċċju Kalamita u nigwidawkom 2182192 jew inkella ibatulu email fuq info@kalamita.com. Nirringrazzjak. Grazzi lilek. Grazzi ħafna, għalmenu naqtaw il-ħelu wara. Mill-ewwel għax hawn ħafna jagħmluha fir-Randan. Bħalma jagħmluha fir-Randan, Ekku. għax ħafna jagħmluha fir-Randan. Min anka ta' sigaretti fir-randan, mela jekk inti għandek kontroll fuq 40 jum, m'għandekx kontroll imbagħad fuq perjodu itwal. Eżatt, tista' tagħmilha. Bla Tajjeb ħafna. Mela, nirringrazzja lil Matteus Grasso, Fat Loss and Health Coach, kelmuh fuq 2182192, moment ta' reklami, dal-waqt